Għaddew aktar minn 24 siegħa u l-forzi tal-ordni fosthom membri minn Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili u l-Forzi Armati ta' Malta it-tlieta issuktaw bit-tfittxija għat-tifla Pollakka ta' 13-il sena fil-baħar fiċ-Ċirkowwa qrib il-Lukanda Paradise. It-tifla qebet wara li nġerret mill-maltemp it-tnejn filgħaxija waqt li kienet fil-kumpanija ta' missiera u huwa ikbar minnha fuq ix-xatt hekk kif pajjiżna reġa' inħakem minn irjieħat qawwija u baħar jibla l-art. Il-familja kienet f'pajjiżna fuq vaganza u kienu qed joqogħdu fl-istess lukanda qrib. Waqt li tfittxija komplet minn fuq l-art matul il-lejl, minn kmieni it-tlieta filgħodu reġgħu ħarġu il-Forzi Armati permezz ta' helikopter u drone mill-ajru. U r-rib u l-melita tnejn minn fuq il-baħar. Minkejja dan l-unika riżultat matul il-jum kien biss is-sejba tal-ġakketta roża li t-tifla kienet libsa ġurnata qabel. It-tnejn għal-ħabta 6 ta' filgħaxija il-mowġ tant kien qawwi li ola maż-żewġ sulari kisser parti mill-barriers fiż-żona ta' South Quay u kaxkar li t-tifla ta' 13-il sena u lil ħuwa ta' 17-il sena. Waqt li żagħżugħ irnexxielu isalva minnu fih, il-missier ta' 49 sena ipprova isalva lil bintu bla suċċess u spiċċa weġġa fit-tentattiv tiegħu. Hu t-tifla qalma d-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili li kienu il-ġewwa sew u mhux mat-tarf, iżda il-mowġ kien tant qawwi u b'saħħtu li kaxkarhom. Il-ġaketta t-tifla intlemħet minn uffiċjali tas-salvataġġ iżda l-ewwel din reġgħet niżlet l-isfel bil-mowġ li kien hemm. Wara iżjed tfittxijiet ġiet irkuprata. Bil-qraba tat-tifla jikkonfermaw li l-istess waħda li kienet libsa iċkejkna it-tnejn bil-lejl. Fis-sigħat twal ta' tfittxijiet, il-forzi dixxiplinarji kienu iffaċċjati bosta elementi oħrajn kontrihom għalkemm ikkalmaw b'mod sinifikanti matul il-jum ta' tlieta. Sattant, it-tfittxija għat-tifla mill-ajru u l-baħar ġiet sospiża it-tlieta filgħaxija minħabba nuqqas ta' viżibilità waqt li ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili komplew josservaw iż-żona minn fuq l-art. It-tfittxija blopri kollha mistennija terġa' tissokta l-4 filgħodu.